B'investiment ta' €125,000 ġie mniedi fond ta' emerġenza għal għaqdiet volontari. L-imxija tal-coronavirus f'pajjiżna ħolqot sitwazzjonijiet ta' sfida għal għaqdiet volontari sabiex ikomplu joperaw. Għaldaqstant il-Gvern ħass li għandu jgħin lil għaqdiet volontarji b'kull għaqda tista' tingħata sa' €5,000. €50,000 minn dawn il-flus ħarġu mill-Fond tal-Kawżi Ġusti. Il-fond se jappoġġja qdiet li jistgħu jsofru ħsara irreparabbli għall-għaqda tagħhom li tista' tirriżulta fl-għeluq tal-istess għaqda u li jappoġġja qdiet li jistgħu jiffaċċjaw diffikultajiet biex iżommu jerġgħu jibdew l-operazzjoni fl-istadju ta' wara l-pandemija. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li din l-għajnuna tingħata b'rikonoxximent għall-impenn volontarju siewi li dawn l-qdiet jagħtu lejn is-soċjetà Maltija. Il-Gvern qed jiġi rikonoxxut illi qiegħed jgħin anka minn stazzjonijiet bħal BBC fejn saru studji illi Malta ġiet l-ewwel pajjiż fid-dinja mhux fl-Ewropa li kienet l-iktar ġeneruża bil-pakkett finanzjarju li qiegħda tagħti biex tpatti għal din il-kriżi. Il-Gvern qiegħed hemm jisma' u qed juri li wkoll jatwa wkoll. Is-Segretarju Parlamentari għal Volontarjat Clifton Grima saħaq li permezz ta' dawn il-fondi l-Gvern qed juri kemm għandu għal qalbu l-volontarjat. Illi propju se jkunu qegħdin jassiguraw illi numru ta' qdiet volontarji jibqgħu letteralment jeżistu, jibqgħu joperaw. Aħna qegħdin naraw is-settur tal-volontarjat fuq qudiemnet b'dak li jaħdba tagħhom madwar il-pajjiż anke f'dan iż-żminijiet partikolari, is-setturi tal-emerġenza u numru ta' dipartimenti oħra governattivi u allura propju daw it-tip ta' inizjattivi jgħinu sabiex jassiguraw illi dan is-settur tant importanti għal pajjiżna jibqa' jopera. Iċ-Chairperson tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Noel Camilleri u l-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo qalu li jekk ifeġġed din is-sitwazzjoni, il-Kunsill kien f'pożizzjoni li jibqa' jagħti s-servizzi tiegħu b'mod virtwali. Bħala servizz miżjud nidaw wkoll dak magħruf bħala Helpline Desk Online li wieħed jista' jaċċessa fuq is-sit uffiċjali tal-Kunsill. Il-Kunsill tal-Volontarjat qed jikkoordina wkoll individwi u gruppi biex jagħtu appoġġ lil għaqdiet volontarji li jinsabu fil-komunità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.